F'Malta kważi 80% huma sidin ta' djarhom, b'iktar minn 60% għandhom dar tagħhom mingħajr ebda self fuqha. Skont tarif tal-Bank Ċentrali Ewropew huma biss Slovakkja u Spanja li għandhom ċittadini sidin ta' djarhom iktar minn Malta. Filwaqt li hija biss Slovakkja fejn hemm perċentwal ta' persuni li għandhom dar mingħajr self li huwa ikbar minn ta' Malta. L-ekonomista Alfred Mifsud mhux sorpriż b'din l-istatistika li tirriżulta minn taħlita ta' fatturi ekonomiċi u kulturali. Hija kulturali għaliex ilha teżisti żmien mhix xi ħaġa li bdiet il-bieraħ. Niftakar li kien fi żmien ta' wara l-gwerra, fi żmien 50, 60 u forsi 70, illi anke l-banek żviluppaw ħafna prodotti biex jgħinu l-dak li jkun issellef biex jixtri daru u jħallas fuq perjodu twil ta' snin. Hija wkoll ekonomika fis-sens illi jekk wieħed il-familji Maltin illum iħarsu lura, speċjalment dawk li ilhom li xtraw darhom 30-40 sen ilu, probabbilment dak huwa wieħed mill-aħjar investimenti li qatt tagħmlu. Fi kliem Alfred Mifsud, il-fatt li l-Malti jinvesti f'daru juri s-saħħa ekonomika tal-familji Maltin. Iktar minn hekk hemm il-prezzijiet tal-kera li meta mqabbla mas-self imħallas fl-aħħar tax-xahar anke jekk il-pis tal-maxijiet jilgħab fl-istess ilma jew iktar. Ir-renta qed tola u qed tola speċjalment fl-aħħar diversi snin għax ma ninsewx illi bħalissa f'Malta għandna madwar jidhirx l-aħħar figura kienet 15 u 16% tal-working population kollha ta' Malta huma nies minn barra l-pajjiż li ġew jaħdmu hawn. Ovvjament ftit minnhom dawk jixtru d-dar għax qegħdin hawn at least mentalment tal-ftit ta' żmien, allura jiddependu aktar mill-kera mill-ownership. Iż-żieda fil-prezzijiet tal-proprjetà għax-xiri mhix taffettwa daqstant ħażin lill-familji Maltin għaliex l-istabbiltà ekonomika li għandna bħalissa tgħin biex l-individwu ikun jista' jwassal u jixtri d-dar tiegħu. Għalhekk Mifsud jemmen li l-familji Maltin għandhom jibqgħu mexxin f'din it-triq. U allura wieħed naħseb li jagħmel sens li dal-fenomenu dell-attitudni kulturali tal-home ownership apart li nieħdu pjaċir li diġà hija għolja, għandna ninkoraġġixxuha biex tkompli togħla.